Il-Partit Popolari Ewropew b'Simon Busuttil, Segretarju Ġenerali tal-Grupp fil-Parlament Ewropew, qed jimbotta dibattitu kontra Malta u l-użu tal-fondi Ewropej billi juża l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-grupp ta' Simon Busuttil, Roberta Mezzola u David Casa irrid jiddiskuti kif l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jista' jwassal għall-użu ħażin ta' fondi Ewropej. Dan l-argument dwar dibattitu li jista' jagħmel ħsara lil pajjiżna mill-grupp li huwa msieħeb fih il-Partit Nazzjonalista ipprova jinftiehem dwar xrabta jista' hemm bejn il-qtil ta' Caruana Galizia u l-użu tal-fondi Ewropej. Il-grupp ta' Soċjalisti fil-Parlament Ewropew ma laqax dan l-argument u qed isostni li dan ma jagħmilx sens. Ta' Busuttil qed jagħmlu dan lejliet li pajjiżna jirċievi fondi mill-Fond ta' Rkupru Ekonomiku li fost oħrajn jintuża mill-Gvern Malti biex jiġu sostnuti l-familji, l-ħaddiema u n-negozji. Fil-Kumitat fih dan il-Parlament Ewropew fejn ta' Simon Busuttil u sħabu jridu jiddiskutu lil Malta għandu jiġi diskuss l-użu ta' fondi Ewropej fir-Repubblika Ċeka, pajjiż fejn il-Gvern tiegħu għandu ħafna swaba appuntati lejh dwar l-użu ħażin ta' fondi Ewropej. Iżda Malta mhux tal-li m'għandix dellijiet fuq l-użu tal-fondi Ewropej, tal-li f'rapport tal-Kummissjoni Ewropea s-sena l-oħra kien ġie notat li Malta tinvesti l-fondi b'rata aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea kollha. F'Lulju tas-sena l-oħra l-Prim Ministru Malti Robert Abela kien kiseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej għal Malta waqt summit intensiv bejn il-mexxejja Ewropej.